It-tibdil fil-Kostituzzjoni għandu jsir bħala parti minn proċess komprensiv u strutturat. Riforma sħiħa tal-qafas kostituzzjonali ta' pajjiżna iggwidat mill-President ta' Malta bis-sem tal-membri tal-Kumitat għar-Riforma Kostituzzjonali. Il-Partit Nazzjonalista għandu fiduċja fir-rieda ta' diskussjoni u riforma, sprunata mill-President Mirjam Spiteri Debona. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech l-4 wara nofsinhar fil-Parlament, hekk kif fil-Kamra tar-Rappreżentanti waslet fit-tieni qari id-diskussjoni dwar bidliet li jrid jagħmel il-Gvern brabta mal-ġudikatura. Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista ressaq proposti li jemmen li huma meħtieġa: il-ħatra u l-funzjonijiet tal-Kummissjoni Elettorali, il-ħatra u l-funzjonijiet tal-Awtorità tax-Xandir, kif ukoll ir-riforma tax-Xandir Pubbliku. Hawn hu rrifera speċifikament għall-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Ir-rakkomandazzjonijiet ta' dawn it-tlet imħalfin, Sur President, għalunna ċar x'hemm bżonn isir biex nindirizzaw bis-serjetà il-ġerħa illi infetħet bl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Imma le, tgħaddi sena, tgħaddi sentejn, tgħaddi iktar, u dal-Gvern jibqa' ma jridx jimplementa dawn. U għalhekk aħna qed nagħmluha wkoll waħda mill-lista illi aħna qed ninsistu illi għandhom jiġu diskussi wkoll. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li hemm bżonn isir tibdil dwar il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija flimkien mal-Avukat Ġenerali, it-twaqqif ta' Kumitat Permanenti għall-Ġustizzja kif ukoll riforma sħiħa u bżonn juża fl-ordnijiet permanenti tal-Kamra. Bernard Grech insista wkoll li itnax il-protokoll tal-Konvenzjoni Ewropea għall protezzjoni ta' drittijiet tal-bniedem u l-libertajiet fundamentali għandu jidħol fis-seħħ u li l-ambjent għandu jsir dritt fundamentali. Id-dritt tal-ambjent isir dritt illi jkun sanċit, illi jkun protett fil-Kostituzzjoni tagħna. Ja laqqas fuq ma naqblu, Sur President. Laqqas hawn ma jrid jiġi l-Gvern u allura li jiġi lesta diġà kull ma rid jaqbad jiġiba mill-iskaffa ifarfara x'issajla iktar minn sena u nofs preżentata di u jressaqha ħalli parti mid-diskussjoni nkunu nistgħu anke indaħlu dan id-dritt ta' poplu sħiħ illi kuljum qed jagħmilha ċara illi mhuwiex komdu u kuntent bil-mod kif l-ambjent qiegħed jiġi stuprat f'pajjiżna. Bernard Grech saħaq li l-Gvern m'għandux juża l-maġġoranza li għandu fil-Parlament biex mingħalih jagħmel li jrid u insista li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien u se jibqa' favur il-poplu sabiex b'sens ta' maturità u responsabilità jaħdem favur minn ereġġieħ. Naf il-waqt li jkompla juri fiduċja sħiħa fil-President ta' Malta. Ejjew ma nibżawx illi nagħmlu l-pass illi jmiss li nagħtuh Kostituzzjoni sħiħa b'saħħitha illi jonora lil poplu tagħna, jonora lil dan in-nazzjon u jonora lid-demokrazija f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li kwalunkwe riforma kostituzzjonali għandha tkun waħda sħiħa u holistika u mhux magħmula bl-aġla mingħajr dialogu la mal-oppożizzjoni u inqas mas-soċjetà ċivili.